Heritage Malta din is-sena qed tiċċelebra l-40 anniversarju minn meta l-UNESCO iddikjarat lit-Tempji tal-Ġgantija bħala sit ta' patrimonju dinji fl-1980. F'dik is-sena l-istess rikonoxximent kien ingħata wkoll lil-Belt Valletta u l-Poġġew ta' Ħansaflieni. Dan l-anniversarju mhuwiex importanti biss tar-rikonoxximent fih innifsu iżda aktar u aktar għat-tifsira kbira li hemm warajh. It-titlu sit ta' patrimonju dinji għandu sinifikat kbir għax permezz tiegħu il-UNESCO tiddikjara li s-sit huwa ta' importanza straordinarja u unika l-umanità u għalhekk jinħtieġ li jiġi preservat. Fil-każ tal-Ġgantija l-UNESCO hija tal-fehma li dan is-sit jirrappreżenta pass kbir fl-istorja tal-umanità, jiġifieri l-ħila li l-bniedem joħloq kunċett ta' arkitettura monumentali li ma hemmx bħala fid-dinja mhux biss fl-istil iżda wkoll f'termini ta' sena. It-tempji tal-Ġgantija flimkien mat-tempji ta' Ħaġar-Qim li mnajdra Skorba u ta' Ħaġrat li fl-1992 tniżlu wkoll fil-lista ta' siti patrimonji dinji jitqiesu bħala postijiet uniċi fid-dinja. It-titlu sit ta' patrimonju dinji ma jġorx biss prestiġju iżda wkoll żmir li jittieħdu deċiżjonijiet għaqlin sabiex jiġu salvagwardjati l-integrità u l-awtentiċità ta' dan is-sit. Kien għalhekk li l-Gvern Nazzjonalista kien investa ma' 3 miljun euro mill-Unjoni Ewropea f'ċentru modern għall-viżitaturi.